Matul din is-sena qegħdin isiru diversi avvenimenti fit-Teatru Rjal fil-Belt Valletta sabiex jikkommemoraw l-10 anniversarju mindu dan it-teatru reġa' fetaħ għall-pubbliku. Dan intqal mill-Perit Joe Cassari, chairman ta' Pjazza Teatru Rjal, waqt id-diskors tiegħu fil-Green Room ta' Teatru Rjal fejn fisser is-sinifikat li għandu t-teatru bħala wieħed mill-iżjed infittxija speċjalment matul is-sajf minħabba l-livell għoli ta' kultura li jwassal kull sena. Kemm Cassari kif ukoll id-direttur tat-teatru, Sur Mas Christopher Muscat, għamlu referenza diversi avvenimenti li ser isiru fit-teatru matul ix-xhur li ġejjin. Fosthom il-kunċert mill-band Olandiża The Dutch Eagles, kunċert tal-opra minn Edith Cavil, tal-kompożitur Malti Paulino Vassallo, produzzjoni bl-isem Luxiria bisfin u mużika flamengo minn artisti ġejjin minn Barcellona, kif ukoll spettaklu mit-truppa Ġappuniżi ta' Taiko Drummers bl-isem On the Cosa, kif ukoll diversi kunċerti oħra li se jibqgħu għaddejjin sa' Diċembru. Il-kunċert annwali Notte Italjana ser ikun qed jittella fl-10 u f'11 ta' Wissu fejn l-ikona Taljan tal-pop Pupo ser ikun qiegħed jagħti kunċertijiet ta' mużika flimkien mal-Malta Concert Orchestra. Apparti dawn is-serati sensiela popolari li jieli fit-teatru hi ċelebrazzjoni ta' mużika li bdiet f'Jannar permezz tal-Għana Malti u komplit fis-27 ta' Frar permezz tal-Jazz. Din ser tkompli f'Marzu u April imbagħad wara s-sajf terġa' tkompli minn Ottubru sa' Diċembru bi stili differenti ta' mużika. Idħol l-attivitajiet tal-jieli fit-teatru huma b'xejn. Id-direttur tat-teatru fakkar li studenti u anzjani għandhom skont ta' 50% bħala parti mill-inizjattiva tagħhom biex l-arti u l-kultura tkun aċċessibbli għal kulħadd.